Ir-reżiljenza u s-saħħa strutturali tal-ekonomija Maltija flimkien ma' titjib sostanzjali fil-finanzi pubbliċi reġa' ġie ikkonfermat b'mod ċar mill-Bank Ċentrali fir-rapport annwali tiegħu għall-2025 li għadu kemm tpoġġa fuq il-mejda tal-Kamra. Ir-rapport li hu l-ewwel wieħed tal-Gvernatur il-ġdid Alexander De Marco jixet ir-riżultati impressjonanti minkejja klima internazzjonali mimlija inċertezzi u tensjonijiet ġeopolitiċi li wkoll waslu lill-att ta' pajjiżi biex bil-maqlub ta' Malta jirrikorru għal politika ta' austerità. Il-Gvernatur enfasizza kif matul l-2025 l-ekonomija Maltija komplet tikber b'ritmu sostnud biex qabżet b'mod sinifikanti l-medja Ewropea. U tkellem magħna dwar l-importanza tas-sussidji tal-enerġija. Fil-każ ta' Malta billi aħna nimportaw l-enerġija kollha qed ifisser li qed ikollna noħorġu iktar flus biex inħallsu għall bżonnijiet ta' pajjiżna. U naturalment billi l-Gvern għandu politika li jżomm il-prezzijiet stabbli tal-fuels u anki tal-elettriku, naturalment daħħa jfisser ukoll impatt fuq il-qagħda fiskali tal-Gvern li jkollu joħroġ iktar flus għal dan il-għan. It-kabbiru mbassar li jibqa' qrib l-4% f'termini reali fis-snin li ġejjin, livelli wkoll se jaqbes il-mira ta' 3% fil-Viżjoni Malta 2050. Dwar dan spjeganna aktar il-kap ekonomista tal-Bank Ċentrali Aaron Grech. Lider li ġara kien hemm żieda qawwija fid-dħul tal-Gvern li kienet ferm akbar minn dik li konna qed nantiċipaw. Is-sena għaddiet konna diġà rajna żieda qawwija fid-dħul tal-Gvern u konna qegħdin naħsbu li din forsi hija temporanja. Imma jidher illi kien hemm titjib fil-mod kif tinġabar it-taxxa, speċjalment mill-kumpaniji, forsi għaliex saru ċertu riformi min-naħa tal-Ministru tal-Finanzi fil-ġbir tat-taxxa u da qed iwassal biex issa Malta għandha żieda qawwija fl-ammont ta' taxxa li tiġbor fuq il-kumpaniji. Fil-faqt waqt li ż-żona euro qed tantiċipa reviżjoni l-isfel fit-tbassir ekonomiku minħabba l-konflitti fil-Lvant Nofsani, Malta mistennija tibqa' soda quddiem dawn ix-xokkijiet. Il-Bank Ċentrali tenna li l-impatt fuq l-inflazzjoni lokali baqa' limitat u jgħid li l-istabbilità fil-prezzijiet grazzi għall politika tal-Gvern tibqa' fattur kruċjali għas-sigurtà ekonomika tal-familji u n-negozji. Dan hekk kif id-domanda domestika qed tkompli tkun il-mutur prinċipali ta' tkabbir, imsaħħa mill-miżuri tal-Gvern bħal tnaqqis fit-taxxa ta' dħul li qed iħallu effetti pożittivi fuq il-konsum u l-investiment. Ir-rapport jindika livelli rekord ta' fiduċja ekonomika u suq tax-xogħol estremament dinamiku. Waqt li l-qatt niżel għal minimu storiku ferm inqas minn nofs il-medja Ewropea, in-numru ta' opportunitajiet ta' xogħol laħaq livell bla preċedent. Ma dan ikompli li fl-2025 iż-żieda fil-ħaddiema barranin kienet kważi nofs dik tal-2023, partikolarment minħabba tnaqqis f'impjiegi ta' livell bażiku u żieda f'pożizzjonijiet li jeħtieġu ħiliet ogħla. Dan jikkonferma li l-politika l-ġdida dwar il-migrazzjoni li isset tibda tagħti riżultati konkreti b'enfasi fuq il-kwalità iżjed mill-kwantità. Dwar il-finanzi nazzjonali l-Bank Ċentrali juri kif il-pożizzjoni tal-Gvern jibet fuq is-sena ta' qabel, inkluż meta mqabbla mal-medja taż-żona euro. Din id-differenza sostanzjali tenfasizza d-dixxiplina fiskali u l-ġestjoni prudenti tal-finanzi pubbliċi mill-Gvern Laburista li waslu wkoll biex ikunu inqas esposti għal problemi fiskali minn stati oħrajn. Fil-fatt l-analiżi tal-Bank Ċentrali tikkonkludi li d-dejn nazzjonali u sostenibbli fuq medda twila ta' żmien u se jibqa' taħt il-limitu ta' 60% tal-prodott domestiku gross, anke meta jittieħdu inkonsiderazzjoni x-xokkijiet internazzjonali, xi ħaġa li tkompli tagħmel l-amministrazzjoni lokali iżjed